Ali jisima ħolqa. Tkantalina Julie Pomorski. F'nofs ħolqa ftakar imbagħad il-baħr ra kulħadd biss dawn l-għajnejn ġarbu l-fatt. Ħdejn tal-ħalib bib il-belt niftakrek tistennini. Taġem klon li dejjem kont tal-linja sitlu kmieni. Xi rajtek bissimtu l-egersat bis-serqa bewsa lilek żerżat. U t-tfid imxejna tnejn flimkien sabat l-istrada stretta intu jien. Bħal ħolqa li dejjem idur fil-belt tagħna sibna n-namur. Bħal ħolqa li dejjem idur fil-belt tagħna sibna n-namur. Arana nibdew baqqa fis-suq u mixja sal-barraka ta' fuq bil-lifn nżomm niklu biswiet ix-xak wara mawra ma tispiċċa qatt. Bil-mod induru madwar is-suq namira tal-belt il-vera fjur nisima qudies ukoll katedra intemm kunċert fit-teatru jgħat. Bħal ħolqa li dejjem idur fuq bank fi Pjazza San George waqafna ntennu kentejn. Illi ttieħku bina nfusna u nilagħbu tnejn bl-idejn. Kont smajtek tfisfisni f'udnejja li għaldejjem rid tibqa' ħdejja. U l-kbir imxejna f'dak il-ġnien Hastings inna mrajna bla waqfien. Bħal ħolqa li dejjem idur fil-belt tagħna sibna n-namur. Bħal ħolqa li dejjem idur fil-belt tagħna sibna n-namur. F'nofs ħolqa kien hemm baħr, il-baħr ra kulħadd li biss dawn l-għajnejn ġarbu l-fatt. F'nofs ħolqa ftakar hemm vojt, il-vojt ħassejt jien. Jien ridtek miegħi u miegħi ma kont imkien. Mamma mia, proset immens. Song mill-isma bl-isem ta' ħolqa. Illi wkoll intom tistgħu tibatu f'SMS biċ-ċans li tirpu rigal kif għadha kif għamlet Anastasia. Julie, kif għamna? Jino Julie għanna ċajta bejnitna somma bis-sfin, ħafna enerġija ma nifuqat, tax nimmulla u t-nejn. Kif għanna l-għanet? Tajba ħafna, tajba. Nixtieq nikkomplementak, song verament mill-ħelwa di meta niftakar meta propju mill-bidu taħħa din is-song. Insemmu forsi anke L-Emil Kalleja Bejlis li kiteb il-lirika il-lirika tas-song. proset. Jiena ovvjament tajt l-input tiegħi Iva. bħala Idea, jiena ħanejlek vera. kif di jiena xtaqt idea li romantiċiżmu fil-belt, però jispiċċa b'naqa' twist għax Julie ma tista' tagħmel xejn sempliċi. Urna xilek fil-realtà. Mbagħad Emil femni eżatt u ħarġet il-lirika ta' ħolqa, mbagħad iltqajna jiena u Luke lab 4 kordi u għamilt il-melody line kollha tas-song. Interessanti. Mbagħad bħala production mbagħad daħal Augusto Cardinali magħna Ekku, fit-tim, hija- għalhekk qegħdin tlieta Edin tim tajjeb u ħarġet song verament tajba, għax hija song verament sabiħa. Naf intu wkoll għandek proġett ġdid. Iva, ekku. Julie, għajdin. Palissa għandi il-proġett tiegħi personali, Julie Pomorski, finally. Just biex nagħti ftit ideat, ħanuża l-lingwa Maltija. Interessanti. I am very true għal-lingwa Ekku, Maltija. u inti ilek taħdem anke ma' bands lokali, bands vera. lokali mitkun żgħar ta' 12 sena kont nitturja l-Ewropa mal-etnika. Ekku, mal-etnika. Bil-Malti. Għanna ġifieri- smaw dik il-vuċi jek misterjuża, u ġver, kif kien ta' mill-noda? Insejta,
konna nismaw. Kienet ċaġa. ħareġ il-timbru tiegħi. Ekku, kienet ċaġa interessanti u sabi ħafna. Aħna fissam it-tim ta' produzzjoni nawgurawlek mill-qalb u ovvjament aħna looking forward sabiex nisimaw ix-xogħol li qed tagħmel Julie. Grazzi ħafna minn hawnhekk jiena nixtieq nirringrazzja u nagħti bewsa wkoll għax di